Flimkien qed inżuru x-showroom ta' Vision Line Market Center li tinsab fi Bsajra Street Birkirkara. Hawnhekk wieħed jista' jsib diversi affarijiet li żgur li huma ta' bżonn għalikom personali kemm fid-dar tagħkom kif ukoll għalikom jew inkella biex tkunu tistgħu tagħtu rigali lil familjari jew ħbieb tagħkom. Endawrukom ftit ma' f'dawn il-ftit momenti li għandna f'din ix-showroom ħalli tkunu tistgħu taraw eżattament kemm hawn varjazzjoni ta' affarijiet differenti li wieħed jista' jakkwista. Kif qed naraw insibu oġġetti li huma bżonjużi kuljum fil-kċina tagħna huma oġġetti li jgħinuna u jagħmlu aktar faċli biex aħna nkunu nistgħu nsajru. Kif qed taraw hawnhekk hawn għażla kbira u sabiħa. Għandna diversi oġġetti oħra tal-marka Ġipas li nista' ngħidilkom li hemm range kbira ta' varjazzjoni ta' affarijiet li jorqtu minn ħdejjed tal-modija għal twaġen, borrom u tant affarijiet oħra. New Life ukoll hija range sabiħa fejn aħna nsibu diversi affarijiet ta' din il-marka New Life. Hawnhekk għandna dawn il-twaġen non-stick li huma verament ta' kwalità. Nsibu wkoll borrom imwieżen biex wieħed ikun jista' jiżen l-oġġetti li jkun qed jagħmel. Insibu wkoll f'din ix-showroom diversi imħadet li fostu wieħed jista' jsib ir-Rest Easy Pillow jew inkella il-Perfect Pillow li dawn verament huma komdi jekk wieħed irid jorqod dik ir-raqda tajba. Hawnhekk insibu prodotti ta' żbuħija, prodotti għalikom personali kemm nisa kif ukoll irġiel. Dawn żgur huma rigali ideali għalikom jew inkella ħbieb jew familjari. Mhux biss imma nafu wkoll li jinżlu tajjeb huma dawk l-oġġetti li wieħed jista' juża biex ikun jista' jagħmel xaru, jistelja xaru. Hawnhekk insibu wkoll għażla verament sabiħa. Għall-irġiel kif għattilkom ukoll isibu dawk il-prodotti li huma adattati għalikom l-irġieli biex taqtaw xarkom jew inkella fejn jidħlu l-affarijiet personali bħal mija il-leħja tal-irġiel hawnhekk nista' ngħidilkom li għandna varjazzjoni sabiħa. Il-ġranet ta' festi wkoll se nkunu miftuħin apparti il-ġranet normali ta' matul il-ġimgħa anke meta il-ġurnata hija festa se nkunu miftuħin mid-9 ta' filgħodu sas-7 ta' filgħaxija ma nagħlqu xejn, kif ukoll il-ħdud. Il-ħdud se nkunu miftuħin ukoll mid-9 ta' filgħodu sas-sija ta' wara nofsinhar. Vision Line Market Center ta' Bsajra Street Birkirkara.